L-ottimizmu spikka fid-diskors tal-Prim Ministru waqt iċ-ċelebrazzjoni tal-1 ta' Mejju. Muscat semma qatt ta' kisbiet storiċi li sawwru lil dan il-pajjiż modern u li spiċċa l-għira tal-Ewropa. Quddiem folla kbira ta' nies li ħonqot Pjazza Kastilja u lil minna, il-Prim Ministru saħaq li għal ħaddieħor dak li der impossibbli, il-poplu wera mod ieħor u kien protagonist fil-ħolqien tal-ġid u x-xogħol, it-twettiq tal-ġustizzja soċjali u bidla għal aktar ugwaljanza. Għexna flimkien waqtit fl-istorja fejn se ngħidu bi kburija lil uliedna li konna hemmhekk, li konna protagonisti fuq in-naħa it-tajba tal-istorja li fih ħaddieħor kaxkar saqajh u għastjena. Aħna ħdimna u tajna lil kulħadd bidla u ugwaljanza flimkien ma' ġid, xogħol u ġustizzja soċjali. Triq li fija għamilna dak li ħaddieħor kien jgħid li kien impossibbli li jsir. Iżda lilna ma qatalniex qalbna, anzi qawwilna id-determinazzjoni tagħna għax fejn naraw liebes aħna aktar nissaħħu flimkien. Ton li iżda bi kburija li kellu l-opportunità li jservi dan il-pajjiż bħala Prim Ministru, Muscat irrikonoxxa li saru żbalji u bħala mexxej jerfa' responsabilità anke ta' dak li mhux tiegħu, iżda qal ukoll li l-ħafna tajjeb li sar għamlu dan il-gvern. Hawnhekk semma uħud mill-aktar kisbiet reċenti li pajjiżna esperjenza bħas surplus ta' iktar minn 100 miljun euro, it-tnaqqis tal-faqar bin-nofs, iż-żieda fil-paga minima u tneħħija darba l dejjem tal-użu tal-heavy fuel oil. Sostna li pajjiżna jinsab f'salib it-toroq u rrid jażel jieqaf x'nofs triq jew ikompli jikseb aktar suċċessi. Hawnhekk il-Prim Ministru qasam il-viżjoni tiegħu li pajjiżna jkun aħjar milli qatt kien. Ġejtaw illum biex ngħidilkom li ksibna kemm ksibna suċċessi, jiena għadni minni sodisfatt u rrid iktar suċċessi għal pajjiżna. Jiena għandi l-għaġġ li nkompli mmexxikom il-quddiem biex iksbu aktar suċċess flimkien. Għaliex il-ħolma tiegħi, il-ħolma Maltija tiegħi hija li dan il-pajjiż mhux biss inħalluh aħjar milli sibnieh, imma nħalluh aħjar milli qatt kien. Matul id-diskors f'jum il-ħaddiem Muscat sostna li bit-tim tiegħu twettaq 85% tal-manifest elettorali. Huwa qal li miegħu kulħadd jaf fejn qiegħed fis-setturi l-aktar kruċjali ta' dan il-pajjiż bħall-ekonomija u l-qasam tax-xogħol. Matul din leġislatura jien żammejt kelmti. Fil-leġislatura li jmiss jekk terġgħu tatuni l-fiduċja nerġa' inżomm kelmti. Miej u mat-tim tiegħi tafu fejn qegħdin u tafu fejn nistgħu naslu. Raskom mistrieħa mix-xogħol, mill-ġid, mill-istabilità. Ma ħaddieħor tieħdu biss konfużjoni, argumenti u instabilità. Fid-diskors tal-Prim Ministru spikkat ir-rieda li min sejjer tajjeb ikompli jagħmel dan, iżda dawk vulnerabbli se jingħataw il-ħarsien soċjali kif jixraq lil pajjiż li l-valur tal-għaqda huwa akbar minn kull differenza li jista' jkollu l-poplu. Meta se nkomplu din it-triq flimkien, se naraw li min jiflaħ jiġri inħalluh aktar biex tasal fejn tiflaħ l-ambizzjoni tagħha u tiegħu. Issa se noqogħdu aktar attenti minn qabel biex ħadd ma jaqa' lura għaliex aħna tim wieħed, pajjiż wieħed li jista' jkollna d-differenzi tagħna bħala poplu, iżda we stick together.